Rigward il-kitbiet ta' din il-qaddisa Santa Elisabetta tat-Trinità, għandna volum pratikament madwar 800 paġna ta' kitbiet tagħha, fiex jikkonsistu? Jikkonsistu primarjament fid-djarju. Jiġifieri fid-djarju għandna djarju ta' 100 paġna li taż-żożija tagħha. Imma mbagħad għandna 342 ittra. Għaliex dawn l-ittra għandna 82 qabel ma daħlet il-monasteru. L-iktar lill-familjari u ħbieb tagħha tan-naħa t'isfel ta' Franza. Hija kienet min naħa ta' fuq ta' Franza, kienet tgħix Dijon pratikament fl-aħħar minn mindu kellha 3 snin il qudiem. U allura kellha l-familja tagħha ta' omma li kienet tikdbilhom jew qassis li l-ewwel li fetħet qalba miegħu. Allura dawn l-ittri ta' qabel ma daħlet kienu 82 miktuba lin-nies ħbieb tagħha jew familjari tagħha. Meta daħlet fil-monasteru ma setgħetx tikteb kemm riedet, dak iż-żmien ukoll l-ittri li kienu jikbu s-sorijiet kienu jridu jgħaddu minn idejn il-madri li tittaqra x'tibgħat u x'tirċievi. U kien hemm ċertu skadenza kemm tikteb ittri lil tal-familja mod u lil ħbieb mod ieħor. B'dana kollu għandna dawn it-342 ittra. Għandna mbagħad poeżiji li kitbet madwar xi 100 fuq il-100 u mbagħad għandna trattati spiritwali. X'inhuma daw? Fawissu qabel ma mietet għax hija mietet fid-9 ta' Novembru tal-1906, fawissu l-madri għaltela għaliex ma tagħmilx irtir bħal novizzjat li jħejjik għall-ġenna. U la bdiet l-ewwel 15 ta' wissu tagħmel irtir personali u kuljum tikteb ir-riflessjoni. Wara 15 kienet għadha ma mititx u l-madri għaltela ibda irtir ieħor ta' 15. U dejjem tagħmel riflessjonijiet. Allora għandna l-ewwel irtir is-sema fil-fidi, miktub lill-oħta. It-tieni irtir huwa miktub ġenerali u għandek it-tieni irtir jismu l-aħħar irtir. Għandek imbagħad żewġ ittri li dik il-patri li ġabar dawn il-kitbiet kollha tagħha ħass li huma trattati spiritwali għandhom ċertu qawwa aktar minn ittri oħra. Għandek wieħed jissejjaħ il-kobor tas-sejħa tagħna u ieħor ħallilek innifsek tkun maħbub li kitbita lill-madri tagħha. U mbagħad hemm il-famuża talba trinitarja tagħha. Dawn huma pratikament il-kitbiet tagħha. Għandek id-djarju, għandek il-littri, għandek il-poeżiji, għandek dawn xi noti ċkejknin intimi u għandek dawn it-trattati spiritwali. Dawn huma pratikament il-kitbiet tagħha li jeżistu propju u li ħafna minnhom diġà huma maqluba għal Malti.